Lodwa tajba. Illum is-Sibt 11 ta' Settembru nilqakom għall-Qudiesa Rożarju mmexxija minn Dun Lino Zoppardi li ġie ordinat saċerdot 19-il sena ilu. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jagħmel kuntrast bejn is-siġra tajba u s-siġra l-ħażina. Il-frott ifisser l-emejjel tal-ħajja tagħna. Jiena nisrani bil-kliem biss jew bl-emil ukoll. Mulej, ejna nirriflettu u narfu kif qegħdin nimxu fil-ħajja tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba talla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Inġbarna ċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija f'dan il-jum għażiż tas-Sibt. Fil-jum tas-Sibt niftakru f'Omna Marija. Illum lill-Omna Marija nitolbuha għal paċi fid-dinja. Illum jaħbad 20 sena mill-attakki terroristiċi fuq il-belt ta' New York. Dakinhar mietu madwar 3,000 persuna, ħafna oħrajn kienu feruti u ħafna oħrajn għadhom jgħixu b'din it-trauma. Nitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna għal paċi fid-dinja, speċjalment fejn hemm il-gwerra u fejn hemm it-terrorizmu. Nitolbu għal paċi u għal laqda fil-familji tagħna. Nibdew dit-talba tagħna billi nduru lejn Alla u nitolbuh jaħfrinna id-dnubiet tagħna. Nitolbu flimkien. Nistqall Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu lill-Qaddisin u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, inti tajtna l-fidwa u għamiltna wlied adottivi tiegħek. Ħares bit-teba lejn l-ulied eżiż tiegħek biex daw kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħilsa tas-sew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna, li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu, Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Eżis, din hija kelma ta' min jemmina u jilqaħħa l-kollox li Kristu Ġesu ġie fid-dinja biex isalva il-midinbin u fosthom lili l-ewwel wieħed. Iżda jien minħabba fekk sibt il-ħniena biex bija bħala l-ewwel wieħed Kristu Ġesu juri s-sabar tiegħu kollu bl-eżempju għal dawk li kienu għad iridu jemmnu fih biex ikollhom il-ħajja ta' dejjem. Lis-Sultan ta' dejjem li ma jmutx u li ma jidirx, lill-Alla waħdu ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien ikun isem il-Mulej imbierek minn issa u għal dejjem.
ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Flimkien, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Min tluħ ix-xemx sanżula ikun imfaħħar isem il-mulej. Oli fuq il-ġnus kollha l-mulej, ola mismewiet u sebħu. Flimkien, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Minu bħal mulej Alla tagħna li qiegħed fil-għoli u li ħares l-isfel lejn ismewiet u lejn l-art u li qajjem mit-trapp lill-imsejknin u jerfa' mill-miżbla il-fqajjar. Flimkien, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu nagħmlu għandu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: m'hemmx siġra tajba li tagħmel frott ħażin. Kif anqas m'hemm siġra ħażina li tagħmel frott tajjeb. Kull siġra mill-frott tagħha tingħaraf. Ħadd ma jiġbor it-tin mix-xewk, anqas l-għeneb mill-għollieq. Il-bniedem tajjeb mit-teżor tajjeb ta' qalbu joħroġ it-tajjeb. U l-bniedem il-ħażin mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ il-ħażin. Għax mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom. Għaliex issejħuli mulej mulej u mbagħad ma tagħmlux dak li ngħid jien. Kull min jiġi għandi u jisma' kliemi u jagħmel li ngħid jien, ħanejdilkom lil min jixbaħ. Jixbaħ lil wieħed li rid jibni dar. Ħaffer fil-font sa ma sab il-blat u fuqu qiegħed is-sisien. Imbagħad għamlet xita bil-qliel. Il-wied niżel b'qawwa kbira l fuq dik id-dar, imma ma setax jeżżisa għax kienet mibnija tajjeb. Iżda min jisma' kliemi u ma jagħmilx li ngħid jien, jixbaħ lil wieħed li jkun bena daru fuq l-art mingħajr ma qiegħed is-sisien. Il-wied niżel b'qawwa kbira l fuqha u minnu fih iġġarfet u saret ħerba kbira minn dik id-dar. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ġesu xebbaħ il-qlub tagħna ma' siġra. Ġesu jgħid siġra tajba tagħti frott tajjeb u siġra ħażina tagħti frott ħażin. Siġra tal-frott tajjeb tagħtik frott tajjeb. Iżda siġra li tagħmel ix-xewk, xewk tieħu minnha. U Ġesu jgħid hekk huma l-qlub tagħna. Min qalb tajba ikollok emil tajjeb u kliem tajjeb. Min qalb ħażina ikollok emil ħażin u kliem ħażin. Allura x'inhija l-istedina ta' Ġesu? L-istedina ta' Ġesu hija li aħna inħarsu fuq il-qlub tagħna. Inkunu wassa tal-qlub tagħna. Naraw x'aħna nżommu fil-qlub tagħna. Nitolbu lil Ġesu llum li l-qlub tagħna ikunu jixbħu lill-qalb tiegħu. Il-qalb ta' Ġesu hija qalb mimlija mħabba, qalb nedmin kollha. Nitolbu lil Ġesu llum li qlubna jkunu bħal tiegħu, mimlijin imħabba, qlub tajba, qlub miftuħa għal kulħadd. Imbagħad dawn il-qlub jagħtuna emil tajjeb.
Kliem tajjeb. X'inhu jgħidilna iżjed Ġesu? Ġesu jgħidilna għaliex issejħuli mulej u mbagħad ma tagħmlux dak li ngħid jien. Kliem Ġesu mhux nisimgħuh biss irridu, imma rridu nagħmluh. Xi kultant jista' jiġrilna li fuq Ġesu u fuq il-kelma tiegħu ikollna ħafna kliem sabiħ. Nafuha l-kelma ta' Ġesu, imma forsi ma tantx ngħixuha. U l-istedina ta' Ġesu illum hija li jimpoġġu l-kelma tiegħu fil-prattika tal-ħajja tagħna. Ġesu qed jgħidilna għejxuha l-kelma tiegħi, mhux tkunu tafuha biss, imma għamluha fil-ħajja tagħkom. Għall-ġid tagħna stess. U Ġesu jgħidilna dil parabola ta' dak li ġie biex jibni daru. Wieħed bena daru fuq il-blat, għamil mal-temp u ma ġġarfitx. Ieħor bena daru fuq art li sab, ma qadx iħaffer biex isib il-blat. Ġil mal-temp u dik id-dar saret ħerba waħda. X'inhija dil-blata soda li fuqha Ġesu qed jistedinna nibnu l-ħajja tagħna? Il-kelma tiegħu. Ġesu qed jistedinna nibnu il-ħajja tagħna fuq il-kelma tiegħu. Din mhux dejjem faċli, għax il-kurrent tad-dinja huwa qawwi. Din mhux dejjem faċli għax il-ħsibijiet tagħna kultant jiġbduna lejn dak li ma joġobx lil Ġesu. Nitolbu lil Ġesu jenna biex il-ħajja tagħna fil-konkret tagħha, fiċ-ċirkustanzi konkreti ta' kuljum, nibnuha fuq il-kelma ta' Ġesu. Dik il-blata soda li fuqha inżommu sod. Inresqu t-talbit tagħna quddiem Alla bl-interċessjoni ta' Omna Marija, kollna fiduċjużi li Alla li huwa missier jilqa' u jisma' it-talb tagħna. Nitolbu l-ewwel nett għall-Knisja fid-dinja kollha, nitolbu għall-Papa Franġisku għall-isqfijiet kollha biex ikunu tassew qaddisin fi kliemhom u f'emilhom kollu u lilna jmexxuna lejn Ġesu li mallem waħdini tagħna. Nitolbu. Nitolbu għall-insara kollha, speċjalment dawk ippersegwitati minħabba l-fidi nisranija tagħhom. Nitolbu biex aħna l-koll ngħixu l-kliem ta' Ġesu, impoġġuh fil-prattika fil-ħajja tagħna ta' kuljum u nkunu xhieda ta' Ġesu sal-aħħar. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja kollha. Nitolbu għal dawk il-bnedmin li qed ibatu minħabba l-gwerra, minħabba l-biża' tat-terrorizmu. Nitolbu biex Alla jagħti lid-dinja kollha lil popli kollha il-grazzja ta' paċi dejjema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha. Nitolbu għal morda fil-familji tagħna, għal morda fl-isptarijiet u fid-djar ta' kura. Nitolbu biex il-morda isibu min idur bihom bimħabba u b'paċenzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi u għall għaqda fil-familji tagħna. Nitolbu għal dawk il-familji fejn hemm xi inkwiet jew xi firda. Nitolbu biex aħna naħfru lil xulxin, ikollna l-qawwa mingħand Alla li naħfru lil xulxin u ngħaddru lil xulxin u nilqgħu lil xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskiet inżidu t-talba personali tagħna.
nitolbu lill-Omna Marija tieħu t-talb tagħna quddiem Alla. Nitolbu flimkien. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla, minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qlubna miegħek. Għamel li bdill l-offerta, aħna nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobor tiegħek. U nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda, bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddis, bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħall il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-kelma tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. Ġesu għamel f'kollox ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex lilna jħollna mill-irbiet tal-mewt u jorina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk mal-anġlu mal-qaddisin, aħna nxandru l-glorja tiegħek mulej u ngħidulek bla jeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Il-mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewwint mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġesu meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati għalina, ħall ħobs, ratti l-ħajr, qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Imbagħad wara l-ikla, Ġesu ħall kalċi bl-inbit. Reġa' ratti l-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi
tal-patt ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu, nofrulek missier qaddis il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li se nitqarbnu bil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Kabbara fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha u mal-poplu kollu li inti ksibta lik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar mulej fil-mejtin kollha tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazza l-Omtalla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom aħna nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu bil-fidi it-talba li għallimna Ġesu stess għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtejna llum, aħfrilna knubietna bħal ma naħfru lil min hu ħati għalina u la taħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u fil-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex aħna nkunu ħilsa dejjem mitnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna li qed nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, intet lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim. Natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid tara fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi t-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, dak li jaħfer id-dnubiet tagħna u tad-dinja kollha u jagħtina l-paċi fi qlubna u madwarna. Ħenjin aħna li llum mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, inti titmana u tajjixna bl-ikel tal-kelma tiegħek u bl-Ewkaristija. Għamel li bis-saħħa ta' doni kbar, mogħtija lilna minn ibnek il-għażiż, aħna nimxu l-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom il-koll Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Nofru dan ir-Rużarju mqaddes għal paċi fid-dinja. Għal paċi fid-dinja kollha, speċjalment fil-pajjiżi fejn hemm il-gwerra. U għal paċi fil-familji tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna. Għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-ferħ. Meta Sittna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek kull li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu twieled fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewit jitqaddis ismek tiġi saltnatek, kull li trid kif is-sema kif fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-ferħ,
meta Sittna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek kull li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, uri l-inti jomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkunsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek kull li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka int fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa,
u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik, Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik, lejlek ingħajtu, għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lejlek nitniedu, aħna li nikbku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imberek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnat, ikun li trid kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Nitolbu għall-erwieħ tal-purkatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom, jistrieħu fil-paċi. ammen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja tal-Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina,
xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Aforju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-mitimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina għaddisa Malla biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. għati lilna għaddejja tiegħek mulej nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slimali ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek,
Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla jeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imberek Alla, imberek l-isem imqaddis tiegħu, imberek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imberek l-isem ta' Ġesu, imberek l-qalb qaddisa tiegħu, imberek id-dem għażiż tiegħu, imberek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imberek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imberek l-kbira Omm Marija Santissima, imberka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imberek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imberek l-isem ta' Marija Verġnu Uomo. Imberek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha. Imberek Alla fl-anġli u fil-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem dan il-moment ta' talb inmexxi minn Dollino Zoppardi. Il-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada l-ħadd fid-9:30 ta' filgħodu l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa mill-Knisja tal-Vitorja f'Ħal-Qormi. Infakru li t-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd u tarif ieħor fuq il-website bkids.mt. Flimkien nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna. Mill-ġdid il-kumplament tal-għodwa tajba.